Il-Kunsill Lokali ta' Pembroke ġie rikonoxxut tal-governanza it-tajba. Dan permezz ta' premju illi jingħata wara li jittieħdu in konsiderazzjoni ma' 12 prinċipju. Id-dawn 12 prinċipju se jirrelataw ma' kif ikunu qed jittieħdu d-deċiżjonijiet u kemm il-Kunsill isegwi l-liġijiet fost l-oħrajn. Is-Sindaku ta' Pembroke Dean Healy qal li jugburi illi l-prattiċi tal-Kunsill ġew rikonoxxuti u saħaq kif il-ħsieb dejjem kien illi ir-residenti jkunu involuti fid-deċiżjonijiet illi jittieħdu. Aħna minnaħat għana nħedġu lill-Kunsilli Lokali oħrajn f'pajjiżna biex ikomplu jsegwu il-proċess biex jiġu akkreditati b'dan il-mod għaliex ovvjament xi ħaġa bħal din tkompli tella l-valur ukoll tal-Kunsilli Lokali f'pajjiżna. Id-direttur għall-qasam tal-Gvern Lokali stqar illi l-Kunsill Lokali ta' Pembroke kien l-ewwel kunsill li jingħata dan il-premju wara illi l-qasam tal-Gvern Lokali ngħata seta' mill-Kunsill tal-Ewropa illi jagħti dan. Irrid ngħid li kien hemm żewġ lokalitajiet oħra innaxxaru ħal-qormi li kienu ħaduh dan il-premju, però ma ħaduhx taħt l-akkreditazzjoni ta' Malta. Ġifieri taħt l-akkreditazzjoni li għandna aħna, din hija l-ewwel lokalità li se jkunu qed jieħdu din l-award. Fil-Mużew tal-Arkeoloġija fejn ingħata l-premju l-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera qal illi l-kunsilli lokali għandhom ikunu viċin il-ħtiġijiet tan-nies. Huwa importanti illi aħna bħala Stat Malti nagħtu rikonoxximent lill-Gvern Lokali tagħna li huwa parti mill-governanza tal-pajjiż illum għax il-Gvern Lokali huwa wkoll inserit fil-Kostituzzjoni u wasal iż-żmien ukoll li nagħtuhom rikonoxximent jistgħu ilhom tax-xogħol li huma jwettqu.